Issa se naqra storja oħra mill-ktieb L-istejjer tar-Roni tal-Professur Joe Friġġieri u l-istorja jisimha Il-biljetti tal-lotterija. Ir-Roni kien qed jonos fuq is-sufan quddiem it-television meta ċempel it-telefonu qajmu b'ħasda. Kien is-segretarju tal-każin tal-partit li xtaq ikellmu senza altru ras imbras meta jkun komdu. Niġi issa? Staqsi ir-Roni. Ejja meta trid, lejli hawn issibni. Ara niġi. U rħila lejn il-każin. Għaddi hawn Ron. Inna ma narawk, laqgħu is-segretarju. Ara Ron, taf li risqa l-elezzjoni hux? Għal meta taħseb? Daqshekk naf, imma waslet. Il-partit irid jaħdem aktar minn qabel biex jirbaħ, hemm l-ispejjeż u bla flus. La tagħannaq u lanqas tbus. Sewwa Ron, mela għandna bżonn il-flus u rridu naraw minejn se nġibuhom. Mill-ġbir li żjed. U minn affarijiet oħra, pereżempju mill-lotteriji. Jaqgħu se tagħmlu xi lotterija kbira? Kbira ħafna wkoll, qallu s-segretarju. Aħna hekk jgħid qaddisna, jekk hemm bżonn issir xi ħaġa, aħjar issir tajjeb mill-ewwel. U m'għandniex xi ngħidu, wieġbu ir-Roni. Mela il-partit iddeċida li jagħmel lotterija kbira bi premjijiet li qatt ma rajna bħalhom. Isma' ftit. L-ewwel premju villa lussuża bis-swimming pool. Il-Madlina. Sida bena x'imkien ieħor u ħalli jilna kważi b'xejn. It-tieni kċina kompluta b'kollox. Ġentilment mogħtija mid-ditta kuċina vita ta' Bulebel. U t-tielet vjaġġ għal tnejn sal-Hawaii. U lura kollox imħallas. Qalb ir-Roni għamlet tikk. U tfal ma' min iħallihom? Staqsa minn taħt l-ilżien. Torbotx rasek qabel taqsama, għallu s-segretarju. Forsi tirbaħ tal-ewwel jew tat-tieni u ma jkollokx għalfejn tikkonfondi. Tkunx pessimist. Tinsiex li hemm 3 premijiet. Inti kif daħħalta f'moħħok li se jitlalek it-tielet wieħed? U x'jiena xortija ħażina, dejjem hekk tgħidli Doris u għandha raġun. Jekk hemm 3 premijiet, żgur li t-tielet jitlali u tfal ma' min iħallihom. Jista' ma jitlalek xejn ukoll. B'hekk żgur li ma jkollokx problemi. Minn daqshekk veru, wieġbu r-Roni. Imma jien mhux biex tixtri l-biljetti ġibtekaw. Imma biex tbieħhom. X'inhu? Ħalli ninfehmek. Qed taraħ dal-pakkett? Hawnhekk għandek 30 biljett. Kull biljett jiswa 25 ċentesmu. Kemm il-darba tbieħ 20 biljett li jiswew 5 liri, l-10 biljetti li jkun fadal, toħodhom b'xejn. Toġbok l-idea? Ma fehmx ta? Ara, ma jimportax. Forsi ma fissirx ruħi sewwa. Ħanerġa' nfehmek. Aqbad dal-bakkett fidek. Qott il-biljetti. Kemm hemm? 30. Sewwa. Issa jekk tbieħ 20 kemm jibqa'? Mhux 10. Sewwa. Mela wara li tbieħ l-20 lilna tnew lilna 5 liri u l-10 biljetti l-oħra toħodhom inti b'xejn. U x'nagħmel bihom? Terfaħħom sakemm titla' l-lotterija. Fimtni issa? Fimtek. Lest li tgħinna. Nipprova. Temtem ir-Roni. Għamellu fl-ixkun birda. Franz. U iftaħ wieħed għalija. Ir-Roni reġa' lura d-dar jagħmel is-somon f'moħħu. L-għada ħal biljetti fuq ix-xogħol, imma ħadd ma rid jixtri. Il-villa ma toċċa lina Ron, għallu wieħed. Isma' jiena mir-raħal ma niċċaqlaqx, wieġbu ieħor. Għadni kemm ornajk tċina ġdida tal-qies
X'nagħmel bija l-oħra? M'għandix fejn qiegħda. Murarana sejrin il-ħawajroni, wieġbu ieħor. Ħafna sabu skuża biex ma jixtrux. Oħrajn malli raw l-arma tal-partit fuq il-pakkett kelmu ħażin. Lil dawn ma reġa' staqsihom. Satar fil-ġimgħa kien għadu bil-biljetti kollha ma' wiċċu. Is-sibt qataħħa li jidħol il-belt u jarek jeħlis minnhom hemmhekk. Ħa banketta baxxa tal-injam u mħadda polita biex ma jweġġax. Għall-ewwel ħaseb li jarma taħbib il-belt, imma kien hemm riħa tinten isa ta' basal qed jiffermenta u ma feraħx. Ħareġ erba' passi l-barra u kejjel bajnejh li ġbar ta' spazju bejn dak li jbieħ il-qaq u li ieħor tal-pastizzi u ra li kien marsus. Reġa' lura u waqaf fuq it-tarax tat-teatru li mwaqqa. Imma hemmhekk kien hemm sitt oħra jbiegħu l-biljetti u ma xtaqx joħdilhom ħobżhom. Niżel sa quddiem il-qorti. Fetaħ il-banketta għad-del tal-monument tal-assedju, firex l-imħadda fuq il-banketta u kien se jibda jaħdem. Ma ddewx 5 minuti li ma rax żewġ pulizija ġejjin fuqu. "Għaw x'qed tagħmel?" għallu wieħed minnhom. "Kont se nibda nbiħ il-biljetti." "Mhux kont se tibda, bdejt," għallu l-ieħor. Le, surġent." "Spettur jekk jogħġbok." U meta tkellem l-ispettur bil-wieqfa. Ir-Roni obda. Kif qam, ħamima ħoxna ħallitlu tifkira fuq spaltu l-leminija. Tal-uniformi tbismu. "X'kont qed tagħmel hawn?" "Inbiħ il-biljetti." "Hekk aħjar, mela kont qed tbiħ il-biljetti u min dak il-permess?" "Is-segretarju." "X'segretarju hu da?" "Ġewi hu." "Għandek permess tal-pulizija?" "Le, m'għandix. Ma kontx naf li kelli bżonn il-permess." "L-injoranza miskuża, erfa' kollox u ejja magħna." Bl-imħadda wkoll, armat il-boj, għax ma ġibtx biċċa torta miegħek ukoll. Ngħidlek issew, kont se ngħidilha it-tieni biċċa lil Doris, imma mbagħad reġa' bdieli, qed taħjar ma ngħidilha xejn. "Jiġifieri kont taf li se tagħmel ħażin?" Le, mhux għalhekk. Mela għalxiex? Għax Doris, ma tafx int, ma tieħux gost li jiena nbiħ il-biljetti tal-partit? "Iddaħħalx politika," għallu l-ispettur, "qed iwissik." "Smajtux qallek l-ispettur? Ejja magħna." Ir-Ronni sapruħu l-assa tal-pulizija. Ħallew jistenna satejn fuq il-banketta, mhux apposta, imma għax insewħ. Fl-aħħar għadda l-ispettur. "Sur Spettur," laqlaq ir-Roni, jekk jogħġbok." "Mela inta dekaw?" "Ħadd ma qalli biex immur." "Allum tista' tmur, ara ma terġax tagħmilha din." Grazzi, Sur Spettur." "Naddaf dik it-teba minn fuq spaltek u oħroġ mill-bib ta' wara." "Hekk nagħmel, Spettur. Inġiblek biċċa torta?" "Inti hawn qed tipprova tixtrini?" "Xejn affattu, Spettur, imma nixtieqek idduqa." "Itlaq!" Leħen l-ispettur dewa mal-assa kollha. Ir-Roni għalaq il-banketta, xaħet li mħadda taħt tabtu u telaq lura lejn ir-raħal.